it-tlet sfidi l-kbar. Mela, l-ewwel sfida naħseb jien hija l-armonija soċjali, il-konvivenza. Malta m'għadix biss abitata mill-Maltin. Illum il-ġurnata jidhirli wieħed minn kull 5 min-nies li jgħixu Malta huma immigranti. Uħud minnhom ġew minn pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea, hemm ħafna 20,000 li ġew minn pajjiżi oħrajn. Uħud minnhom taħt kuntratti ta' impjieg, eċetera, oħrajn immigrazzjoni regolari, passaporti u visas, eccetera, u hemm numru mhux ħażin ukoll ta' nies li jiġu hawnhekk li jiġu bil-baħar. Dawk li insejħulhom mingħajr raġuni immigranti illegali. Aħjar ngħidu immigranti irregolari. Ġifieri m'għandhomx il-karti biex m'għaddewx mill-proċessi. M'għaddewx mill-proċessi formali. Issa, dik waħda fattur wieħed. Magħha nżid id-densità tal-popolazzjoni li qiegħda toħloq ċerti frictions, tensjonijiet, eccetera. Mela għandek pluralizmu etniku, kulturali u reliġjuż. Għandek proporzjon qawwi tal-popolazzjoni li m'għandhomx l-eruq tagħhom hawnhekk. Għandek settlement patterns, id-distribuzzjoni ta' dawn l-immigranti li effettivament qed joħolqu ghettos fejn kważi ma ssibx Maltin. U għandek ukoll id-densità tal-popolazzjoni. Ma tmur imkien Malta fejn ma ssibx folla ma' wiċċek. Imkien, la fil-kampanja, la ma' xatt il-baħar, imkien. Jien naħseb illi jeħtieġ li nsibu mezz kif nevitaw inkwiet kbir fil-pajjiż. Jiġifieri it-tip ta' inkwiet li ġieli tfaqqa l-Ingilterra, Franza, Ġermanja u postijiet oħrajn. Fej kollok daw id-differenzi etniċi, reliġjużi, eccetera, iwaslu biex jiġri d-dem fit-toroq. Sissa skansajnija għalkemm kien hemm momenti ta' tensjoni kbira, inċidenti l-Ħamrun, il-Marsa u postijiet oħrajn. Imma ma nistgħux ngħidu u le mhux se jiġri xejn hawnhekk paċifiku l-pajjiż. Però jekk qed tirreferi għal mumenti fejn kien hemm din ix-xorta ta' tensjoni ta' nies ta' kulturi differenti minn tagħna, ġeneralment ikunu fil-kultura stess. Ma nafx jekk jiġu f'moħħi, pereżempju meta kien hemm dik il-ġlieda u kienu kollha Sirjani pereżempju, jew kien hemm dik il-ġlieda u kienu kollha Somali. Sissa konflitti ta' ċertu daqs bejn pereżempju nies Maltin u nies minn ċertu. Kien hemm lokalitajiet, pereżempju l-Marsa fej il-Maltin qalu aħna m'aħniex iżjed komdi. Dak huwa fil-fatt minnu u dik it-tensjoni teżisti u daw il-ghettos li qed issemmi int jiena bħalek jinkwitawni immens kemm għax fil-ghettos ikun hemm speċa din il-mentalità ta' segregazzjoni fejn ma tkunx taf eżatt x'qed jiġri. Kif ukoll inti bħala Malti għall-argument qed tħares minn barra l-ġewwa dak li għalik huwa opak u forsi m'intix taraħ ħatasal għall-konklużjonijiet tiegħek. Li hu teddida. Li hu teddida. Eżatt. Ġeneralment il-bidem qed jaħseb. Hemm fattur ieħor li s'issa qatt ma semma. Huwa dan. Dawn il-100,000 ruħ li tfaċċaw Malta matul l-aħħar 20 sena, dawn m'għandhomx drittijiet ta' ċittadinanza. Ma jistgħux jivvutaw. Il-drittijiet tagħhom huma kondizzjonati u restritti ħafna. Sissa jissapportu imma uliedhom jekk daw jibqgħu Malta u l-biċċa kbira se jibqgħu Malta, uliedhom se jibqgħu kontenti li jissapportu f'ħafna pajjiżi bħall-Ingilterra, bħal Franza ma kienux il-ġenerazzjoni li jimigraw, li bdew jaħarqu l-karozzi u jattakkaw il-bini, eccetera, imma l-ulied tagħhom u l-ulied. Għax jibqgħu aljeni ma jafu bl-ebda pajjiż ieħor, l-ebda soċjetà oħra, kull ma jafu li huma
Imwilda f'soċjetà li mhux tagħhom. Li mhix tagħhom u li ma tridhomx. U li mhix qed tihom żvog biex jiżviluppaw permezz ta' edukazzjoni, permezz ta' impjiegi dinjitużi, eċetera. Ġifieri forsi mhux fi żmieni jinqala l-inkwiet, imma warajja 20 sena oħra. Jien il-problema tal-impjiegi ma sibx ħadkun daqshekk kbira Ma tistax tgħid. mill-ottika tiegħi, fis-sens li naħseb Għalissa le, żgur li le, imma ma tistax tgħid se jiġri 10 snin, 15 sena, 20 sena oħra. Ma nafx, għandi dettama jena fil-privat li meta tfittex it-talent, biex jena nifhem jew inħoss jew jien pjuttost ċert li meta tfittex it-talent u tkun razzist fid-diskriminazzjoni tiegħek ta' min iddaħħal as opposed to diskriminatorju fuq il-kapaċitajiet. Inti ħatmur minn taħt, fl-axħar mill-axħar, għax bniedem għax per eżempju jinnaf Azjatiku ma eleġġejt li ma daħlux għax Azjatiku ma da forsi kompetenti ħafna, f'da waħda daħi murant il-kompetitur tijak u ħemmel il-kompetitur tijak ħafna iktar kompetittiv. Veru, imma jekk dawk li huma unskilled, sewa li qed jaħdmu fil-bini u setturi oħrajn, u li jidhom jibqgħu unskilled, u l-ekonomija tkun imbidlet u ma jkunx hemm daqshekk xogħol għall-unskilled. Le, hemmhekk hemm problema. U jafu li laħadu edukazzjoni sura ta' nies jgħixu fidjar miżerabbli u ma sfruttati, daw xi darba se jirvellaw. U diġà kellna protesti paċifiċi ħafna minn gruppi ta' immigranti li jħossu li huma imwarbin. Ġirt nisaqsik fuq il-relazzjoni bejn il-barranin u l-vot. Daw il-20%, inti għattajt, daw ħadd minnhom għandu vot u l-mistoqsija tiegħi kif wieħed li jiġi minn barra minn xtutna jakkwista d-dritt għal-vot. Irrid ikun ċittadin biex ikollu l-vot. It's as simple as that. U il-policies ma tantx jagħtu ċittadinanza malajr dan nies. Mhux biss hemm ċerti kriterji li jeskludu ħafna nies, imma wkoll hemm diskrezzjoni wiesa ħafna ta' Ministru. Jien naf minn nies mill-Unjoni Ewropea ta' mhux ngħid mill-Asja u mill-Afrika jew l-Amerika Latina li s-settiljati Malta snin twali ħalsu taxxi. They are in every way excellent residents. Japplikaw ċittadinanza u mingħajr ma jingħataw raġuni. 250,000 kellhom. Dik kwestjoni oħra wx. That's the missing piece of that puzzle. Eżatt. Issa, jekk inti kollok proporzjon qawwi ta' popolazzjoni li huma disenfranchised mingħajr vot, jiġifieri li jfisser mhux biss li jistgħu jivvutaw, imma li l-partiti politiċi imorru jfittxu il-vot tagħhom u jagħmlu ċerti wedijiet u jridu bil-fors iwettqu ċerti wedijiet, jridu jagħtuhom ċertu attenzjoni għax inkella jitilfu l-vot. Dawk in-nies se jibqgħu dejjem imwarbin. U meta n-nies ikunu imwarbin fit-tul u ħossu li huma trattati inġustament, isiru radikali. Iduru jekk m'għandhomx mezzi paċifiċi biex jipprotestaw, biex influenzaw il-politika, iduru għal-vjolenza. Mela, tlaqna?